Fis-sok tal-kritika lejn FM, il-proġett li qed ifaħħar b'ħafna pompa il-kap eżekuttiv tal-midja tal-Partit Nazzjonalista Pier Portelli. FM li skont Pier Portelli huwa libsa ġdida għall-midja nazzjonalista qiegħed jaqla barax ta' kritika. Ewlenin fosthom hemm id-deċiżjoni ta' Portelli li l-programm Marċu Bandalori immexxi minn Joseph Ketkuti beda jsir il-ħadd fis-6:09 ta' filgħodu flok fit-8 ta' filgħodu. Fuq il-paġna ta' Facebook ta' FM kienu bosta li jurew ir-rabja tagħhom għal din id-deċiżjoni li saru konxi tagħha il-ħadd filgħodu. Il-vera tal-mistħija, dalgħodu qed nisma' FM u konti qed nistenna l-iktar programm bis-sens li għandna fuq l-istazzjon, il-programm Marċu Bandalori. Ma smajt xejn u ċempilt l-istamperija u qaluli li qed isir fis-6 ta' filgħodu. Programm bħal dak warrabtuh mal-ġemp. Miskom tistħu mużika tradizzjonali tagħna l-Maltin, kiteb semmieħ ta' Radio 101. Semmi oħra kitbet kif din id-deċiżjoni hija tal-mistħija u hija raġuni oħra li għaliha l-Partit Nazzjonalista kontinwament jitlef fil-udjenzi. Filwaqt li semmi ieħor innota kif hemm differenza minn dak li jgħid il-Kap Nazzjonalista Jidri Endelija li l-Partit Nazzjonalista jisma' lin-nies. Għax dawn niżlu man-nies ta' aqqas jafu fejn huma n-nies u fejn marru. Mill-kliem għal-fatti hemm baħar ikkumbatti, mur hemm minnhom, kiteb semmieħ ieħor ta' Radio 101. Is-semmija rreaġixxew fuq il-paġna ta' Facebook ta' FM. Paġna li s-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali qalulna li ħal kontroll tagħha Pier Portelli li jinsab f'ċentru ta' kontroversja kbira meta jakkużawh minn ġewwa b'kunflitt ta' interess. Meta daħħal produzzjoni tal-kumpanija ta' Martu u qal barra produzzjoni li kienet popolari ħafna fost it-telespettaturi fuq l-istazzjon televiżiv tal-Partit Nazzjonalista.